Illum qegħdin nagħmlu l-festa bħalma nagħmlu kull 29 ta' Settembru lill-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Il-missjoni tagħkom daqskemm hija essenzjali hija diffiċli. U allura għandkom bżonn ukoll il-protezzjoni, il-ħarsien ta' Alla, tal-Arkanġli u anke tal-Istat. Kunu għafu li intom strumenti mhux biex tweġġgħu il-proxmu imma biex tgħinuh jgħix ħajja aħjar. U allura nitlob fuqkom il-fejqan u anke li jkollkom is-sapport neċessarju biex tkomplu x-xogħol tagħkom u mix-xogħol tagħkom toħorġu sostnuti mhux imkissra. Għalhekk nitolbu llum il-protezzjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael u nitolbu wkoll fuq pajjiżna f'din is-sena ta' grazzja id-don ta' rikonċiljazzjoni, tal-maħfra u tas-sikurezza. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum l-ewwel nett f'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u ġurnata tajba kemm ħaġa sabiħa li dal-għodu qed nagħtu dal-ispazju lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Ħajkunu li minna qalbna bil-paċi tiegħu. Illum se nitkellmu fuq San Franġisk d'Assisi li l-Knisja qed tippreżentanna f'dan ir-raba' jum ta' Ottubru. San Franġisk żgur li huwa personaġġ magħruf ħafna, magħruf mhux għax fittex li jkun magħruf, anzi tneżża minn kollox, warrab kollox, saħansitra ħwejġu stess warrab, għax ta' ikun ta' Alla biss. U għax kien ta' Alla sar qaddis kbir. Bniedem li jgħix il-Vanġelu, l-kelma tal-Alla, tantu hekk li ħafna jsibuh bħala Kristu ieħor, tantu hekk li kellu l-grazzja wkoll li jkollu saħansitra l-istigmati ta' Ġesu, tal-passjoni ta' Ġesu fl-aħħar żmien ta' ħajtu. Kien bniedem li verament għex fedeltà l-imħabba tiegħu lejn Alla, waqqaf mixja sħiħa ta' spiritwalità Franġiskana. Fil-fatt anke hawn Malta għandna 3 ordnijiet tal-Franġiskani, irġiel, kemm il-Kapuċċini, il-Patrijiet Franġiskani Minuri u l-Patrijiet Franġiskani Konventwali apparti li kongregazzjonijiet tas sorijiet imnebħin minn din l-esperjenza Franġiskana. Ukoll San Franġisk propju meta kien bniedem dgħajjef marit bil-kemm qed jara kiteb il-kantiku tal-kantiċi, propju jfaħħal lill-Alla l-ħolqien, f'mument ta' dlam fil-ħajja tiegħu. Kemm grazzja kbira tinduna li Alla jsebbaħ lil persuni kollha li jintelqu f'idejh u jagħtihom dawl veru id-dawl tiegħu. Ejjew nintelqu bħalu bħal San Franġisk f'idejn Alla fil-ħajja tagħna ngħixu il-volontà tal-Alla b'imħabba kbira. Ejjew ngħixu din il-ġurnata maqudin ma' Ġesu. Nitolbu ħjejna lill-Alla ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa, u nitolbuh ukoll jadirna fid-djufijiet tagħna.
mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena. iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek San Franġisk ta' Assisi sar jiġbaħ lil Kristu fil-faqar u fl-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek bimħabba ħinja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Għamel il-qalb, poplu tiegħi, int it-tifkira ta' Iżrael. Kont mibjuwa lil-ġnus, iżda mhux biex tiġi fix-xejn, kont mogħtija f'idejn l-edewwa għax kebbistu il-korla għal Alla. Xeltu l-għadab ta' min sawwarkom għax offrejtu sagrifiċċju lill-Allat u mhux lill-Alla. Insejtu lill-Alla ta' dejjem lil dak li għajjixkom. Imlejtu bl-imrar lil Ġerusalem, lil dik li rabbietkom, għaxi rat il-korla ta' Alla niżla fuqkom u qalet, isimgħu ġirien Sion, Alla bat niked kbir fuqi, għax ġarrabt jasar uliedi, subien u bniet, il-jasar li fih bat Alla ta' dejjem. Jekk it-trobbija tagħhom ferħitni, it-tluħ tagħhom bikkieni u qasam li qalbi. Ħadd m'għadu jifraħ bija, armla li baqgħet waħedha, kelli ħafna li telquni għax uliedi dimbu u daru lura mill-liġi ta' Alla. Għamlu l-qalb uliedi sejħu lil Alla, dak li ġarrabkom għad jiftakar fikom. Bħalma tfittixtu li titbedu minn Alla, hekk issa duru lejh u fittxuh bil-ħerqa 10 darbiet aqwa. Għax dak li bat fuqkom dan l-hemm kollu, hekk għad isalvakom u jimlikom bil-ferħ dejjemi. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali. Il-mulej jisma' lil-fqajrin. Flimkien, il-mulej jisma' lil-fqajrin. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx lill-imjassrin tiegħu, ifaħru is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Flimkien, il-mulej jisma' lill-fqajrin. Għax Alla jsalva l-Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda. U huma jerġgħu lura u jagħmru fiha, jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu, dawk li jħobbu ismu u joqogħdu fiha. Flimkien, il-mulej jisma' lil-fqajrin. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int il-ħwieġ tas-saltna u rejthom lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, it-72 reġgħu lura ferħana jgħidu, mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U Ġesu qalilhom iva, kont qed narah ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw tajtkom is-seta titilfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jfirħu għax għandkom isimkom miktub fis-sema.
F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax jien dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li xkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlif il-missier, u anqas minnu l-missier ħlif liben u dak li liben irid jarafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom weħidhom: ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intkom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intkom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intkom u ma semgħux. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Hekk huma importanti dal-ispazju li nagħtu fil-ġurnata tagħna lill-Alla li jħobbna u li jixtieqilna ġid u li jimniena b'kuraġġ. Anki tisma' l-ewwel qari il-kelma tiegħu: għamel il-qalb poplu tiegħi. Kemm grazzja kbira li Alla jagħmel il-qalb. U jagħmel il-qalb minkejja l-ewwel nett anki id-djufijiet tiegħi, l-indifferenza tiegħi lih. Tantu hekk smajna lill-profeta Baruk l-ewwel nett ifakkar lill-poplu tiegħu kemm warbu lil Alla. Alla li jagħmel tant magħhom għall-poplu ludi, però warbu. Però fl-istess ħin imbagħad jgħid għamlu l-qalb. Għax dak li forsi anki ippermetta li tgħaddu minn ċertu sitwazzjonijiet ta' tbatija minħabba d-dnub tagħkom, però se jifdikom u se jagħtikom lura l-ħajja u se jerġa' jagħmlilkom qalbkom bil-ferħ tiegħu. U għalhekk qed jgħid kemm grazzja kbira mela fittxuh lil Alla intkom li tbedtu minnu. Hekk issa duru lejh u fittxuh b'ħerqa 10 darbi taqwa, għax dak li bad fuqkom dan il-hemm kollu hekk għad isalvakom u jimlikom ferħ dejjimi. U dan hu s-sabiħ li Alla ma jibqax verament iżomm f'qalbu, anzi meta jaħfrinna jagħtina l-grazzja li nsibu dak l-istess ferħ li kellu li smajna li Ġesu jgħid il-Vanġelu: Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu. Tantu hekk li Ġesu qalilna jien għedtilkom dan kollu biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u l-ferħ tagħkom ikun fil-qwa tiegħu. Din hija l-grazzja ta' dan Alla li jħobbna u li jixtieqilna ġid, li jixtieq li aħna jkollna qalbna mimlija bil-ferħ. U għalhekk ukoll Ġesu waqt li ma jaqafx fuq id-djufijiet tiegħna u d-difetti tagħna, anzi jagħtina l-qawwa biex noħorġu minnhom u ngħixu ħajja tajba, fl-istess ħin ukoll fil-Vanġelu nindunaw li lanqas l-affarijiet tajba li nagħmlu mhuma dak li jġibulna l-ferħ. Tantu hekk kif indunajtu jgħidilna l-Vanġelu li d-dixxipli marru kif qalilhom Ġesu, iwasslu din l-aħbar it-tajba u għamlu ħafna mirakli u ġew ferħana lura. U Ġesu ifakkarhom: ma mhux dan il-ferħ tagħkom għandu jkun. Il-ferħ tagħkom għandu jkun għax isimkom miktub fis-sema. Jiġifieri intkom qed tibnu din ir-relazzjoni sabiħa ma' Alla li dik ittikom il-ferħ, mhux l-emejjel tajba, mhux is-suċċessi tagħkom, imma li tkunu verament faqda ma' Alla. Kif kien qal anki meta ġab dak l-eżempju tad-dilja li qal jekk il-werqa tinqata' minn mat-sok tinxef u tmut, imma jekk tibqa' fit-sok tagħmel ħafna frott. U din hi xi ħaġa sabiħa li qed joffrilna Ġesu, li aħna nkunu fih, li aħna verament bih nimtlew b'dik il-qawwa ta' Alla biex ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa, kif smajna llum il-San Franġisk. U nistgħu nagħmlu ħafna mbagħad frott iva, nistgħu nagħtu eżempji sabiħ. Kemm grazzja kbira li jiena hekk inħalli lil Alla jaħdem fija, jiena nista' ninbidel f'Ġesu, fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħi u fis-sitwazzjonijiet tal-ħajja tiegħi. Kemm grazzja kbira li jien verament il-Ġesu inħallih jibdilni f'xi ħaġa sabiħa. Dan hu s-sabiħ ta' dan Alla li jixtieq li l-ġid. Saħansitra jixtieqni bħalu u jixtieqni ferħan bħalu. Mhux ta' b'xejn li San Pawl
kemm il-darba qalilna jfirħu dejjem, jitolbu bla qiegħda, użu ħajl lill-Alla f'kollox, ħalli tkunu kuntenti, ħadd ifirħu dejjem, ħalli jkollkom qalbkom dejjem fil-paċi kif qalilna Ġesu. Jien nagħtikom paċi li ma tafx tagħtih id-dinja. L-istess salm ukoll nindunaw li verament Alla minn dejjem ipprova jiena nifmu li nistgħu nakkwistaw dan il-ferħ ta' Alla. Int jgħidilna tallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. U din hija l-grazzja ta' meta wkoll aħna illestu il-ħajja tagħna fuq din l-art u l-mulej jogħġbu jsejħilna biex ingawduh għal dejjem. Dan hu l-ferħ li jitjatina Alla fl-imħabba tiegħu issa u għal dejjem. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, dan Alla li jixtieqilna ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jieqaf magħna u mal-proxmu tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għal paċi fid-dinja. Għati mulej ir-rida tajba lill-mexxija tal-ġnus ħalli jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi vera. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħahom fil-għoża u r-rabta tal-imħabba ħalli hekk fid-djarna jkun jixraq tassew il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu qabu muġwa, inkwitati, morda, iqaf magħhom mulej u għatihom l-għajnuna tiegħek ħalli huma wkoll ikollhom fil-qalb tagħhom il-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li wednihom it-talb tagħna. Ħarishom int mulej u għatihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżis mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Jew induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteru tas-salib li miegħu San Franġisk tas-Sisi intrabad bil-ħerqa kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin fosthom
San Franġisk Assisi li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba fis-saltna tas-sema, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb, għax bija int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra tad-nubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li għax iħobbna qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-dehem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton u l-isfijiet kollha. Is-saċerdoti kollha. Ir-reliġjużi kollha, speċjalment illum niftakru f'ħutna l-Franġiskani. Il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-insara kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti, ma' San Franġisk Assisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien u bil-qalb nitolbu it-talba li għallimna Ġesu. Missiena li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l U dejjem. lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jintrit fija, ntli tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, U miegħek ukoll. noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħejnijin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffilli, Sinjur Alla. Nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna, insiru nixbu li San Franġisk d'Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu. Ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabtek u naħadmuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Mbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qegħdin nagħmlu l-festa bħalma nagħmlu kull 29 ta' Settembru lill-Arkanġli
Mikiel, Gabriel u Rafael. Il-missjoni ta'kom daqskemm hija essenzjali hija diffiċli. U allura għandkom bżonn ukoll il-protezzjoni, il-ħarsien ta' Alla, tal-Arkanġli u anke tal-Istat. Kunu għafu li intom strumenti mhux biex tweġġgħu il-proxmu imma biex tgħinuh jgħix ħajja aħjar. U allura nitlob fuqkom il-fejqan u anke li jkollkom is-support neċessarju biex tkomplu x-xogħol tagħkom u mix-xogħol tagħkom toħorġu sostnuti mhux inkisra. Għalhekk nitolbu llum il-protezzjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael u nitolbu wkoll fuq pajjiżna f'din is-sena ta' grazzja id-don ta' rikonċiljazzjoni, tal-maħfra u tas-sikurezza. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-plana, eħlesejna u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-plana, Ġesu li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġel Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun Alla. Bissierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek, mberkin di fost li nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaffridna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marrettejna qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikuli trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għam. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna, u Ġesu tiegħi jaffridna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twilet fl-art ta' Betlem. Issirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzjom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazzom li għal-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja u li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja u li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja u li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja u li għal-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Is-siena li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzjom li għal-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikbu nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u klanieti tal-għanina u rina wara dan it-trufnament. Il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritejn kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzom li għal-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Turi ta' David. Itlob għalina. Turi tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddija tijek, mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija den Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq tal-issa u ngawdu ilena ta' dejjem. Bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tiegħek ta' Alla il-filqieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew mad-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denir. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San Franġisk ta' Sisi, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak krepitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqadsa Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Omm, imbirek San Ġusepp, arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.